U din daħluha f'qalbna. Il-mulej iva jista' jagħmel kollox, imma għażel li jagħmel kollox bik. Għażel li jagħmel kollox bija, mhux mingħajrna. U di importanti li naħwa f'qalbna. Is-sem tagħna huwa importanti. Ma noqgħodux inwaħħlu nitfu fuq Alla dak li Alla ddeċida li jagħmel magħna. Kif jgħidilna San Pawl, aħna ħaddiema ma' Alla. Aħna ħaddiema ma' Kristu. U din daħluha fil-qalb tagħna. Mela iva, il-ħsat lest, il-grazza tal-lem, imma hemm bżonn il-ħaddiema. Hemm bżonn min jaħsad dan il-ħsat. It-tieni ħaġa l-Papa Benedettu 16 jirrifletti f'dak li ta' Ġesu hija jgħid li il-vokazzjonijiet iridu nitolbu għalihom. Għax il-vokazzjonijiet mhumiex xi prodott uman. Il-vokazzjonijiet mhux tagħmel xi korsu ti gradwa. Ma l-vokazzjoni hija sejħa li Alla jpoġġi f'qalb persuna li tiftaħ il-qalb tagħha li hu twieġeb għal din is-sejħa. Il-vokazzjoni hija ħaġa intima bejn Kristu u l-persuna. Ma nistgħux nagħmlu fabbrika ta' saċerdoti eżisti, ma tisistix. Ma tisistix. Saċerdot mhux produċut bil-mass production. Mhux kors li jagħmel saċerdot. Mhux li jgradwa fil-filosofija, fit-teoloġija li jagħmel saċerdot. Hija sejħa li l-mulejja minnu minn hemmhekk joħroġ kollox. U għalhekk irridu nitolbu għax hija realtà spiritwali, għax hija realtà ta' grazzja. U l-Papa Benedettu 16 jitlob ukoll li nitolbu għal saċerdoti li jkunu entużjasti u ferħanin għall-Vanġelu. Mhux saċerdoti ħanpoġġija goffa ta' nofs kedda, imma li verament għandhom il-ferħ fil-qalb tagħhom, li verament għandhom dan l-entużjażmu, li verament il-Vanġelu jsir l-istil tal-ħajja tagħhom ħalli jkunu jistgħu jixandruh bil-kelma u bil-ħajja tagħhom stess. Saċerdoti entużjasti għal-Vanġelu eżistiji, saċerdoti innamrati mal-persuna ta' Ġesu, saċerdoti li lestu jitilfu kollox għal Kristu kif jgħidilna San Pawl, lest li nqis kollox għal knis, lest li nqis kollox bħala knis, ħadejn l-ħbir li hemm fl-naraf il-Sidna Ġesu Kristu, irrid nitlef kollox minħabba fih. Maħtuf mi Kristu, ross il-qudiem biex naħtaf il-Kristu bħal mowġa ħataf lili. Kemm huwa kliem sabiħ ta' Pawlu eżisti li japplika tant tal-ħajja tas-saċerdot. L-ommijiet spiritwali mela jridu jitolbu għal dat tip ta' saċerdoti, għal dil-grazzja eżisti fil-Knisja. Is-sejħa tagħhom li jitolbu b'dan il-mod. U l-Papa eżisti Ġwanni Pawlu II tant fehem l-importanza tal-dussija tas-saċerdoti u li jkun hemm ommijiet spiritwali li jitolbu għas-saċerdoti. Tant fema il-Papa din il-ħaġa li kien xtaq li fil-Vatikan, meta sar Papa hu, titwaqqaf komunità ta' sorijiet ta' klawsura. L-iskop tagħhom ikun li jitolbu għall-Papa, għall-intenzjonijiet tiegħu, għall-ħidma tiegħu, jridhom ikunu ommijiet spiritwali tal-Papa. Fil-fatti dan il-monasteru kien twaqqaf u kull 5 snin jekk minister żball jitbidlu s-sorijiet li jkunu hemm u jiġu minn kongregazzjonijiet ta' nisa klawsura differenti. Kemm sabiħa eżistija jekk il-Papa li moni b'tant grazzi ħoss il-bżonn tal-maternità spiritwali, kemm kull saċerdot, kull isqof għandu bżonn anke dawn l-ommijiet spiritwali. Kull mara tista' tkun om spiritwali. Kull mara eżistija. Tista' tkun soru, tista' tkun soru attiva, tista' tkun soru missjonarja, tista' tkun soru ta' klawsura, tista' tkun mara miż-żewġa, tista' tkun xebba, tista' tkun armla, tista' tkun mara marida, tista' tkun mara anzjana, tista' tkun mara sesua, tista' tkun mara tifla. Meta l-Papa Ġwanni Pawlu II kien għamel il-Ġaċinta u l-Franċisku, il-Viżjonarji ta' Fatima, bejati fit-13 ta' Mejju tas-sena 2000 ġewwa Fatima, dakinhar il-Papa nnifsu kien irringrazzja lil Beata Ġaċinta, allura waħda mit-tfal, għal tant sagrifiċċju, penitenzju u talb li kienet għamlet għall-Papa li kienet rat fid-dera l-Papa li qed jiġi maqtul. U hemmhekk il-Papa hekk ħażdan il-bżonn li jirringrazzja lil din it-tifla. Tifla ċkejkna li kienet om spiritwali tal-Papa, bit-talb bis-sagrifiċċji tagħha, bil-penitenzi tagħha, bil-qima tagħha li Ġesu Ewkaristija, bl-offerta tagħha nfisha. Allura iva anke tfal, ma nibżgħux eżistija anke dil proposta intom li kintom pereżempju għallima ta' reliġjoni, kintom katekisti tal-mużew, jekk intkom b'xi mod qegħdin f'kuntatt ma' tfal, tibżgħux tofru għal it-tfal, tibżgħux titolbu tfal
Fuq l-eżempju anka ta' din il-Beata Ġaċinta ta' Fatima, illi joffru l-ħajja tagħhom anka s-sagrifiċċji żgħar tagħhom ta' tfal għal-dussija tas-saċerdoti. Tibżawx il-Madonna ma biżax ta' tfal biex tabda messaġġ daqshekk kbir importanti Fatima u f'tanderi oħra tagħha Marija li tfittex in-niżżaru sempliċi. Ma nibżawx anka nemmnu fit-tfal eżistijej il-qawwa spiritwali tagħhom. It-tfal mhumiex nippreparawhom għal meta jkunu kbar biex jitqazzu. Tfal jistgħu jitqazzu jaqdu l-missjoni tagħhom fil-Knisja ta' tfal li huma. Allura importanti li din il-ħaġa eżistijej aħna nifhmuha u anka nipproponuha. Min qalbi nagħmlilkom u speċjali għalliema u katekisti li qegħdin f'kuntatt ma' tfal. Fittxu illi toffru verament it-tfal din l-opportunità u tħeġġuhom biha. Il-Papa Piju X li qabel ma sar Papa kien jismu Giuseppe Sarto ukoll kien ara fil-bżonn tal-maternità spiritwali permezz ta' ommu. Meta kien sar isqof, wara li sar isqof dal-Papa kien mar radaq xejn l-ommu li kienet mara ta' 70 sena. Dak il-ħin ommu hekk qabditlu jdejh u bisitlu iċ-ċurkett tiegħu ta' isqof. Iżda mbagħad qabdet u uritu ċ-ċurkett tagħha, iċ-ċurkett ta' żwieġ tagħha. Kienet qaltlu, Iva, Giuseppi, int ma kontx tilbes dan iċ-ċurkett tiegħek li kieku qabel jien ma lbist iċ-ċurkett tiegħi. Qed tgħidu isma' Giuseppi, inti sirt isqof, però ma kontx tkun isqof u saċerdot li kieku jien ma għext is-sagrament ta' żwieġ. Araw, għaraf anke dan ir-rwol ta' ommu meta qaltlu dal-kliem. Fil-fatti wara, il-Papa Piju X kien ħobbji tal-kliem. Kull vokazzjoni għas-saċerdozju toħroġ mill-qalb ta' Alla imma tgħaddi minn qalb ta' omm. Kemm hija sabiħa jekk inżommuha fil-qalb tagħna. Kull vokazzjoni għas-saċerdozju tgħaddi toħroġ mill-qalb ta' Alla imma tgħaddi minn qalb ta' omm. Kull vokazzjoni għas-saċerdozju toħroġ mill-qalb ta' Alla imma tgħaddi mill-qalb ta' omm. Kemm sabiħa jekk l-ommijiet, kemm l-ommijiet naturali tas-saċerdoti manka l-ommijiet spiritwali tas-saċerdoti joffru li l-onfushom u jarfu din is-sejħa partikolari illi l-mulej qiegħed jagħmilhom. Qaddis fil-bidu tal-Knisja sistijej li fehma anka din kien Sant Wistin illi tant drabi aħna smajna ħafna dwaru illi wara l-età ta' 19-il sena meta kien qed jistudja ġewwa Kartaġni, Sant Wistin abbanduna kompletament il-fidi. Kien minnhom fl-istqarrijiet tiegħu jikteb: "Għall-imħabba tiegħi ommi bkiet għalija iktar milli kieku kienet tilfet il-bina vera fis-sens li miet. 9 snin għaddew minn mindu jiena u verament waqajt fil-ħama fl-abbissi tal-greb u tal-lamijiet. Imma dik l-om devota għaddiet sigħat sħaħ titlob tissupplika lilek bil-kawża tiegħi."